Fi żjara għand familja fil-Munxar, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar skema li permezz tagħha mal-200 pannella tax-xemx se jkunu installati f'qasam ta' djar f'Għawdex. Dan bilan il-familji li jgħixu f'Taċċawla ir-Raba' Għawdex ikunu jistgħu jiffrankaw dejjem iżjed. Meta żar lill-familja Sajd, il-Prim Ministru kien akkumpanjat minn martu Sinjura Michelle Muscat. Waqt din iż-żjara ma setax jonqos li d-diskors idur fuq kwistjonijiet li jolqtu li din il-familja direttament, fosthom il-fatt li sa fl-aħħar f'Għawdex se tinfetaħ l-ewwel dar tal-anzjani tal-Gvern. L-4 familji li jagħmlu din il-familja estiża kienu wkoll kuntenti b'ittra li rċevew fid-djar tagħhom mingħand l-Arms, ittra li permezz tagħha setgħu jifhmu kif se jiffrankaw iktar minn 30% fil-kontijiet tal-enerġija. Fil-fatt, il-Prim Ministru tenna li 25% hija biss il-medja u żied li hemm ħafna familji li se jiffrankaw ferm iżjed. Il-Prim Ministru fakkar ukoll li dan il-Gvern daħħal is-servizz tal-kimoterapija fl-Isptar ta' Għawdex, servizz li jagħmel differenza għax jiffranka l-iskariġ lill pazjenti Għawċin li joqogħdu jinżlu Malta.